Il-Crisis Intervention Team fl-Isptar Mater Dei huwa tim ta' professjonisti li jagħtu l-ewwel għajnuna lil persuni li minħabba diffikultajiet ta' saħħa mentali jew attakki ta' paniku tasal biex tibda tagħmel ħsara lilha nnifisha jew lil ta' madwarha. L-għajnuna medjata tingħata wkoll il-qraba tagħhom li naturalment ikunu qed jaqsmu l-mumenti ta' diffikultà mentali. Dan il-unit joffri servizz ta' kuljum, inkluż il-ħadd u hemm il-ħsieb li jiġi estis ukoll għal bil-lejl. L-iskop tal-Crisis Team huwa li kemm jista' jkun noffru early intervention ngħidulu ma' klijenti li jkunu għadin ibatu minn kundizzjoni ta' saħħa mentali. Is-support jingħata immedjat, naraw x'numa r-riski partikolari li bihom jippreżenta l-individwu. B'kollox mill-bidu tal-ħidma tiegħu dan il-unit intervjena fuq aktar minn 4500 każ. U ma biss 10% ta' dawk li talbu l-għajnuna li ġew referuti fi sptar, ċifra li titqabbel tajjeb ma' pajjiżi barranin. L-importanti f'każijiet bħal dawn huma li jsir intervent kmieni. Naħseb dawk huma l-iżjed ġewx kelmiet importanti ta' dan it-tim li qed jaħdem hawnhekk. Li inti tintervjeni kmieni inti tevita l-iżvilupp tal-problemi. Il-problemi jkunu ġabdew għax kieku ma waslux għal hawnhekk. Imma jekk il-problemi jibqgħu jiżviluppaw, inti ħassofri ħafna iżjed, in-nies li tħobb int ħajsofru ħafna iżjed,